Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar il-tnejn il-Gvern se jressaq abbozz ta' liġi fil-Parlament li jintroduċi anti-deadlock mechanism fil-ħatra ta' Prim Imħallef ġdid. Dan wara li l-Kap Nazzjonalista Alex Borg qal fuq il-medja soċjali li kien qed isejjaħ għal dan il-mekkaniżmu. Żied li l-Prim Imħallef Mark Ketkuti għandu jibqa' fil-kariga sakemm jintlaħaq qbil dwar dan il-mekkaniżmu. Fil-bidu ta' frar, il-Prim Ministru kien ippropona dħul ta' dan il-mekkaniżmu wara li l-Oppożizzjoni votat kontra n-nomina tal-imħallef Consuelo Xerri Herrera. Dan wara li n-nomina tagħha ma kisbitx maġġoranza ta' 2/3 fil-Parlament. Il-liġi kif inhi ma tipprovdix għal dan il-mekkaniżmu biex jilqa' ċirkostanzi fejn in-nomina ma tiksibx il-maġġoranza ta' 2/3. Rapporti qalu li fil-ġimgħat li għaddew, il-Gvern ippropona wkoll l-imħallef Miriam Hayman. Il-ġimgħa, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard għal l-Oppożizzjoni informatu li ma kinitx qed taqbel ukoll ma' din in-nomina. Fuq il-medja soċjali s-sibt wara nofsinhar, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Partit Nazzjonalista ressaq qatt ta' ismijiet tal-kariga ta' Prim Imħallef, iżda l-Gvern baqa' ma weġibx. Akkuża lill Prim Ministru li bl-aġir tiegħu sfratt tal-proċess tal-ħatra ta' Prim Imħallef għal skopijiet partiġani. Qal li fid-dawl ta' din l-imġiba kien qed iressaq qatt ta' proposti sabiex tinstab soluzzjoni għalli n-nomina ta' Prim Imħallef għandha tkun soġġett ta' leġiżlazzjoni ġdida illi tqis forma ta' anti-deadlock mechanism. Qal li l-mod ta' kif jitħaddem dan il-mekkaniżmu ikun jeħtieġ qbil miż-żewġ naħat tal-Kamra. Żied li kien se jipproponi dan il-mekkaniżmu fil-programm elettorali b'reazzjoni fuq il-medja soċjali tiegħu is-sibt. Il-Prim Ministru fakkar li xahar ilu kien tkellem pubblikament dwar il-bżonn li pajjiżna jkollu anti-deadlock mechanism fil-ħatra ta' Prim Imħallef ġdid. Qal li issa li l-kap tal-Oppożizzjoni biddel il-fema li kellu u qed jgħid li jaqbel mal-Gvern. It-tnejn li ġej il-Gvern se jressaq fil-Parlament abbozz ta' liġi li jintroduċi dan il-mekkaniżmu b'mod immedjat u għażiet li bekk il-ħatra ta' Prim Imħallef ma tkomplix titwalef ġieħ is-serjetà u l-integrità li tixraq ilha din il-kariga kostituzzjonali. Min-naħa tiegħu, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard qal li l-pożizzjoni tiegħu dwar il-mekkaniżmu ta' anti-deadlock ilha ċara. Qal li ħatriet li jeħtieġu maġġoranza ta' 2/3 huma pass nobli li ħadan il-Gvern. Iżda sostna li l-ebda Gvern m'għandu qatt jinżamm ostaġġ tal-Oppożizzjoni, ikun min ikun fil-Gvern u jkun min ikun fl-Oppożizzjoni. Il-Ministru Attard stenna li din il-ġimgħa stess reġa' afferma b'mod ċar u kategoriku li kull kariga kostituzzjonali għandu jkollha dan ix-xorta ta' mekkaniżmu.